Il-kapijiet ta' dik li kienet il-Forza Nazzjonali lanqas mill-Oppożizzjoni ma żammew weda li jagħmlu mal-Awċin. Il-Gazzetta kulħadd żvelat kif minkejja li fil-manifest elettorali għall-elezzjoni ġenerali kienu qalu li l-gvern imexxi minnhom jaħdem għal link permanenti bejn Malta u Għawdex, Simon Busuttil u Marlin Farrugia kienu assenti mill-vot li tgħid fil-Parlament nhar l-Erbgħa dwar is-suġġett u li sab l-appoġġ unanimu tal-membri parlamentari. Busuttil u Farrugia ma attendewx għal vot fil-Parlament u l-istess għamel id-deputat Godfrey Farrugia. Min sariċ li għamlet il-kulħadd jirriżulta li kemm Simon Busuttil kif ukoll Godfrey Farrugia ma tawx raġuni għaliex kienu assenti. Għalkemm persuni qrib il-grupp parlamentari tal-Oppożizzjoni qalu b'mod ċar li dan kien sinjal li mhux qed jappoġġjaw dan il-proġett tan bżonjus għall-Awċin. Sansitra il-Partit Demokratiku kien diġà għamel dikjarazzjonijiet f'dan is-sens. Qed jiġbed lajn ukoll il-fatt li għal darb'oħra Simon Busuttil aġixxa kontra d-direzzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li kien iddikjara fl-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista li se jvota favur il-mozzjoni mresqa mill-Gvern. Marlin u Godfrey Farrugia telaw fil-Parlament fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista, għalkemm illum jgħidu li jirrappreżentaw biss lill-Partit Demokratiku. Iżda minkejja dan xorta waħda għandhom rabta qawwija ma' Simon Busuttil u l-fazzjoni tiegħu. Tant il-imkejjen fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qalu mal-kulħadd li ma kinux sorpriżi li għal darb'oħra kienu qed jieħdu pożizzjoni kontra Delija. Iżda fuq kollox kienet pożizzjoni kontra dak imwiegħed minn Busuttil u Farrugia stess. Xi ħaġa li anki nota l-Prim Ministru Joseph Muscat meta tkellem fil-Parlament. Il-Prim Ministru spjega li l-Parlament intalab biex jieħu direzzjoni strateġika fuq dan il-proġett. Il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana enfasizzat kif dan il-proġett huwa msies fuq prinċipju li l-iżvilupp ikun wieħed sostenibbli f'kuntest li jiġu faċilitati l-ħajjiet, primarjament tal-Awċin. Il-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura Ian Borch qal li x-xogħlijiet li saru bir-reqqa waslu biex dan il-Gvern ħares il-qudiem għall-implementazzjoni ta' dan il-proġett war li jkunu pubblikati l-istudji kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.